L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika nida dera korporattiva ġdida kif sa mit-twaqqif tiegħu l-NSO dejjem għaraf il-funzjoni importanti li għandu bħala sors ewlieni tal-istatistika uffiċjali ta' Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-bini tal-NSO intqal li sabiex iwettaq il-ħidma tiegħu l-uffiċċju jara li jkun rilevanti ma' xejriet tal-lum il-ġurnata. Dan kif bħalissa pajjiżna qed jgħix fi żmien meta t-teknoloġija saret tinbidel u tiżviluppa b'mod aktar maġġel. Kim dan l-ħsieb li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għamel rebranding billi jaqgħad flimkien il-kisbiet tal-immoddi ma' dawk moderni u ta' dera ġdida u aktar friska. L-eżerċizzju għal dan it-tiġdid beda fl-2021 fejn fost it-tibdil li sar hemm logo ġdid, dera ġdida għas-sit elettroniku u ħolqien ta' database ġdida tal-istatistika. NetNews tkellem mad-Direttur Ġenerali tal-NSO Etienne Caruana li spjegana li dan ir-rebranding huwa l-ewwel pass minn sensiela ta' inizjattivi li se jwassu għall-immodernizzar ta' dan l-uffiċċju. Il-qoddim ħan il-launċjaw sistema ġdida, platform ġdida fejn jidħol tal-IT, fejn jidħol sistema tal-IT, fejn don nipproċessaw id-data ħafna aktar effiċjenti. Qed isiru nużuri oħra pereżempju fejn jidħol information security, fi ftit żmien ilu konna ġibna ċertifikazzjoni fuq information security. Tisir ħafna training ukoll internament mal-istaff fejn jidħol ovvjament fejn illum il-ġurnata għandek software ġdid, metodoloġija ġdida, mod iktar effiċjenti kif naħdmu. Qed nużaw iktar xogħol data amministrattiva biex ovvjament iktar ma jgħaddi żmien naqsu il-pis tas-service u nużaw data li diġà qed tinġabar mill-entitajiet. Apparti dan l-NSO qed iżżid ukoll aktar kollaborazzjonijiet ma' entitajiet oħra sabiex l-informazzjoni tkun iktar preċiża. Iktar ma jgħaddi żmien qed naraw li iktar ma inti taċċessa reġistri kif semmejt l-ewwel u jkollok kollaborazzjoni mal-stakeholders iktar inti hemmhekk tkun iktar relevanti hemm barra x'il-messaġġ li tagħti ikun iktar jappella lin-nies hemm barra u iktar ċar. U ovvjament l-informazzjoni tkun iktar biex ngħidlek relevanti u tanġibbli.